l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. U kontinent ruħu għosnajat Prim Ministru Purċinell. Il-President tal-Aqda Repubblika mistennija terġa' tkun Vicky N. Cremona, ex-ambaxxatur fi żmien Gvern Nazzjonalista ta' Edi Fenekadami u Gonzi PN u kelliema fuq il-midja l-Partit Nazzjonalista b'mod regolari fi żmien Simon Busuttil. Bħala ambaxxatur għal Malta fit-Tunezija, Cremona servit fi żmien li kien hemm l-allegat rekkits ta' viżas biex Tuneżini nataw aċċess faċli għaż-żona Schengen. Dak iż-żmien il-Ministru responsabbli mill-affarijiet barranin kien Tonio Borg, b'rapporti fil-midja jisqu li kien hemm min anke irrapporta dan l-abbuż taħt għajnejn Cremona, anke kellhom titkellem ħafna fuq is-Saltna dritt. Vicky N. Cremona diġà kienet President tal-Aqda Repubblika propju qabel Robert Aquilina u d-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina. Fil-fatt fi żmienha bħala President l-Aqda Repubblika kienet fetħet il-kwerela kontra il-Prim Ministru Bertabela, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri, il-Brigadir tal-Armata u numru ta' soldati. Il-kwerela kienet iffirmata minn Jason Azzopardi għal-Repubblika u anke Paolo Borg Olivier, l-ex Segretarju Ġenerali Nazzjonista. Vicky N. Cremona kienet fil-ħidma kontra is-soldati biex titfaħħom sa' morhom il-ħabs takkużhom b'omiċidju volontarju meta is-soldati kienu marru isalvaw immigranti fl-eqqel ta' pandemija. Minkejja dan inkjesta maġisterjali li kienet saret xejnet għal kollox l-abbużi tagħhom. Sa dan it-tant Robert Aquilina qal li għalkemm qed jirreżenja minn President se jibqa' jaħdem għall-Aqda u jkun avukat tagħha. Qal li se jmur jaħdem bħala rappreżentant ta' fondazzjoni kontra l-mafja. L-Aqda Repubblika sejħet lill-midja għall-laqgħa ġenerali annwali tagħha fl-Istitut Kattoliku il-ġimgħa filgħaxija biex 3 kwarti wara qaltilhom li ma jistux jitlu jirrappurtaw b'mod ħieles din l-istess laqgħa u għalhekk irtirat is-sejħa l-ġurnalisti.